Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment tul dawn l-aħħar 3 snin u nofs ġibet leħ persuni tal-ogħla kalibru li qed iħarsu lejn pajjiżna bħala post fejn jistgħu jinvestu. Ikkonferma dan Jonathan Cardona, il-kap eżekuttiv tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment, li fil-programm nistaqsu il-ħamis filgħaxija ħares lejn uħud minn dawn. Għandna minfetaħ f'kumpaniji ta' ICT u l-lum qed jimpjega madwar 80 ruħ. Għandna persuna oħra li naf li qed jiftaħ bħalissa fabbrika, qed jibni fabbrika biex jiftaħ fabbrika fuq Home Decor u Malta. Għandna ieħor kummerċjal ltqajt miegħu l-ġimgħa li għaddiet qiegħed fil-proċess biex jiftaħ fabbrika tal-farmaceutika. Il-bieraħ kellna persuna oħra li ħajinvesti diversi miljuni f'developments u malls u dat tip ta' affarijiet hemm għandu qed janalizza x'jista' jsir u ma jsirx. Kien innotat kif minn barra negozju pajjiżna qed jiġbed ukoll persuni interessati li jiżguraw futur sigur għall-familji tagħhom. Wara li fil-bidu tal-programm kien hemm numru kbir ta' applikanti minn Russja u l-Lvant Nofsani, issa kienet innotata żieda minn pajjiżi bħall-Indja, iċ-Ċina u l-Amerika t'isfel. Nies li jkunu skrutinizzati b'dak li huwa kkunsidrat bħala l-iktar proċess ta' due diligence rigorus, proċess li waħdu jieħu mal-4 xhur. Proċess li bħala medja jirrifjuta ċittadinanza lil wieħed minn kull 5 applikanti. Proċess importanti għaliex kif stqar magħna l-aġent akkreditat għal dan il-programm Francis Vassallo, pajjiżna ħaqqu biss l-aqwa nies. Malta għandha tirbaħ persuna ta' due diligence tajba, mhux li l-aġent ibbieħ il-passaport il-kun il-min iridu. Fimta? Due diligence għandha tkun għolja. Għax dak hu l-klabb, Malta għandha tkun il-klabb tal-Unjoni Ewropea. Issa jekk l-operaturi qed jaraw li jibsa għax iktar interessati fil-butom bil-interessati fis-sem ta' Malta. U għalija l-isem ta' Malta huwa l-aqwa għax hemm huwa jibqa' jekk nieħdu isem ħażin ikollna ħafna żmien biex narġgħu nikkoperawh. Cardona spjega li f'dan il-programm li għandu limitu ta' 1800 familja s'issa ġew aċċettati madwar 700, filwaqt li hemm ftit iktar minn 1000 applikazzjoni li qed jiġu proċessati. F'dan il-punt se jitnieda proċess biex il-programm jittejjeb kif spjegat is-Segretarju Parlamentari responsabbli miċ-ċittadinanza Giulia Farrugia Portelli. Aħna rridu li dan il-programm ikompli jissaħħaħ u jkun irfinut. Fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin innidu konsultazzjoni pubblika mal-stakeholders differenti biex neħdu wkoll stok tas-sitwazzjoni u naraw fejn kunċetti differenti li forsi wieħed jista' jieħu konsiderazzjoni u mod kif wieħed jista' jtejjeb dan il-prodott. B'hekk il-programm ta' ċittadinanza b'investiment jittejjeb fosthom bit-tisħiħ ta' due diligence u tnaqqis ta' burokrazija mhux meħtieġa. Programm li b'mod dirett daħħal mal-550 miljun euro li 250 miljun minnhom marru fil-Fond għall-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali. Fond li għandu l-iskop li jmiss u jtejjeb il-ħajja ta' kuljum tan-nies bħal bil-proġett tat-tiswija tat-toroq imma anke fl-edukazzjoni, riċerka, proġetti soċjali u saħħa pubblika.